Kulħadd sema b'Shakespeare u forsi jekk ngħidilkom illi huwa denju illi jkun magħdud bħala l-akbar awtur li qadder fid-dinja, forsi tweġbuni probabbli. Jekk mhux l-aqwa mal-ewwel 10 żgur mhux vera. Però mbagħad Hitler kien denju illi iservi bħala l-mexxej tal-Ġermanja, in-nies taw il-poter, il-prestazzjoni tiegħu bħala mexxej tal-Ġermanja kienet denju għalih. Jew Picasso, kulħadd sema Picasso. Picasso denju li jkun magħruf bħala l-artist l-aktar famuż tas-seklu 20. Hemm min jgħid iva għax jgħid li da fetaħ orizzonti ġodda għall-arti, hemm min jgħid le bħali għax ngħid illi l-arti kasbara u kissera. Hemm persuna oħra illi hija ġustament famuża, Ġwan il-Battista, illi fi stadju minnhom qal jiena minix denju illi inħoll il-fieli tal-qorq ta' dan li ġej warajja. Fl-umiltà tiegħu Ġwanni għalkemm kien qed jagħmel xogħol ta' prekursur tant importanti biex iħejji nies sabiex jilqgħu l-messija tagħhom qal jiena minix denju. Però Ġesu mbagħad aktar tard meta tkellem dwaru fl-assenza tiegħu qal ebda bniedem li ħareġ minn ġuf ta' mara mhu ikbar minn Ġwanni il-Battista. Ġesu ċertament kien għarfu bħala raġel denju tal-ministeru profetiku illi ingħata. Sa inkwantu aħna bħala Kristjani, kemm aħna Kristjani denji. Meta ngħidu denji ġifieri, il-persuna tiegħek kemm taqbel mal-istatus illi Alla tak bħala Kristjan. Tajjeb? U ironikament, jekk aħna rridu nagħmlu evalwazzjoni tajba tagħna nfusna aħniex denji jew Kristjani indenji, rridu nibdew billi narfu illi ċertament aħna maħniex denji. Maħniex denji għaliex minħabba l-ingratitudni tagħna, minħabba id-diżubbidjenza sfaċċata tagħna, minħabba illi berbaqna il-don illi Alla tagħna u ma użajnihomx għall-glorja tiegħu, rridu nibdew biex ngħidu bħalma qal dak il-liben il-ħali fil-parabola, qal ħanqum mmur għand missieru ngħidlu missier dnibt kontra s-sema u quddiemek minix iżjed denju nissejjaħ ibnek. Għamilni bħal wieħed mill-qaddejja mikrija tiegħek. Ġifieri għalih dan il-tfajja ta' żagħżugħ kellu jammetti li mhuwiex aktar denju. Għaliex il-prestazzjoni tiegħu, il-fatt kif ġabruhu, dak il-mod ardit u b'dak il-mod ingrat li ħammeġ isem missieru, nifaqlu s-sem tal-ġid li meslilu u dar affarijiet kollha, ċertament hawnhekk naraw il-bidu ta' ħajja ġdida għal dan il-ġufnot filli għaraf illi hu mhuwiex denju. Ma hemm ebda siwi, Alla ma jarax siwi fil-bniedem li huwa mbiegħed minnu u li mhuwiex rikonċiljat miegħu. Però Alla fl-imħabba tiegħu kapaċi jagħmilna denji. Kapaċi jagħmilna u bl-istess atteġġjament tal-missier li laqgħu lura għal dan il-ġuvnot, mhux vera. Laqgħu lura bil-ferħ. Laqgħu b'entużjażmu, għamillu festin, libislu libsa ġdida, taħt ċurkett, libislu l-qorq f'saqajh, laqgħu fuq li laqgħu. Hekk ukoll Alla huwa dispost u jrid li jagħmilna ulied denji tiegħu, kif għadu kif talab ħuna qabel ma tlajt biex inkellimkom. Il-konċett, il-ħsieb li aħna nkunu ulied denji ta' Alla. Ulied li mhux nagħmlu għajb lill-Alla, imma li l-fama tal-Alla, il-sebħ tal-Alla, l-opinjoni li n-nies ikollhom dwar Alla minħabba dak li jaraw fina tkun waħda denja. Testament il-Ġdid jitkellem ħafna dwar l-idea li tkun denju, worthy bl-Ingliż, worthy. Li inti skont kif iġġib ruħek tkun taqbel ma dak l-istatus li ingħatalek.
Tajjeb. Fatti l-istess Ġwanni il-Battista meta ra li kienu sejrin għandu saħansitra anke l-Fariżej, mhux għax kienu niedma, imma marru biex jikkritikaw, biex jitkixfu u biex jaraw x'qed jiġri. Ġwanni indirizzhom direttament u qalilhom ipproduċu mela frott denju tal-indiema. Ġej dawn in-nies li kienu jżommu li nfushom bħala l-krema tas-soċjetà, bħala l-aqwa nies reliġjużi ta' żmienhom, Ġwanni sfidhom u qalilhom ipproduċu mela frott denju tal-indiema. Jekk intom ġejtu għandi biex tirċivu l-magħmudija, però m'intomx niedma, qegħdin tippużaw mod meta infatti m'intomx dak fir-realtà. Tibdewx tajtu fi konfuskom għandna l-Abraham bħala missier, għax ngħidilkom li Alla kapaċi anke minn dan il-ġebel li qajjem u liet l-Abraham. Ġifieri hija inutli, hija xi ħaġa assurda li aħna niddependu fuq id-discendenza fiżika tagħna, missiru ommi kienu nies tal-affar tagħhom, nies ċivilizzati, insara, u allura għaliex m'għandix nkun jiena wkoll nisrani awtomatikament. Niddependu fuq il-patrimonju reliġjuż tagħna, niddependu fuq il-fatt li jiena nikkompara lil nifsi nagħmel paraguni ma' nies għar minni. Però dik mhix indiema. Qed tinħeba wara subajk. Ġwanni jgħidilna illi anke minn issa il-mannara qiegħda mer is-siġar. Għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb tinqata' u tintafa' fin-nar. Rrid nibdew hawnhekk. Il-Kristjan, il-persuna saret Kristjana għax nidmet. Però nidmet ġenwinament. Għaliex jekk le, eventualment il-ġudizzju tal-Alla l-mannara għad qaċċat dak il-siġar illi attwalment ma jagħmlux frott. Meta qed jgħidilna lilna lkoll ipproduċu mela frott denju tal-indiema. Kristjan denju huwa Kristjan illi attwalment, regolarment, konsistentament, minn ġurnata għall-oħra jimxi fl-indiema. Jimxi fl-umiltà, jimxi dak l-atteġġjament ta' dak il-żagħżugħ illi meta kien għadu fost il-ħnieżer qed imut bil-ġuħ, iterta bil-bart qal ħanqumu murad missieri. U appuntu minn dakinhar il-qudiem u mill-akkoljenza sabiħa li taħ missieru ħajtu ma baqax fil-ħmieġ u fid-demel tal-ħnieżer. Ma tnaddaf. Sar iben denju ta' missieru. U ma għallu minn hawn tibda l-ħajja imġedda fl-ispirtu mill-indiema. L-indiema illi fil-konkret tintwera jekk inti u daqskemm inti qiegħed tipproduċi l-frott tagħha. Il-frott tal-imħabba lejn il-proxmu, ta' ubbidjenza evanġelika lejn Alla, tal-gratitudni fil-qalb. Ġesu nnifsu jaqbad din it-tema kemm aħna denji. U f'Mattew 10 vers 37 infatti jgħid min ħobb il-missieru jew l-ommu iżjed minni mhuwiex denju tiegħi. Fija x'tifhem, fija x'tomod. Ġesu qed jgħid illi l-familja tagħna għażiża kemm hija għażiża għalina. U r-relazzjonijiet umani kollha li aħna nistabbilixxu u ngawdu ma' xulxin. Għandna l-ħbieb, għandna l-kolleg fuq ix-xogħol, għandna l-qraba tagħna, għandna diversi rabtiet, mhux vera. Diversi rabtiet. Ġesu qed jgħidilna li jekk dawk ir-rabtiet b'xi mod jew ieħor idajfu ir-rabta tagħna miegħu, allura maħniex denji tiegħu. Ġesu qed jgħidilna illi ir-rabta tagħna miegħu għandha tkun tant unika li tiddetermina x'tip ta' rabta jew relazzjoni għandu jkollna ma' ħadd ieħor. Li ma nintrabtux ma' ħadd ieħor b'madmat li mhux igwali. U ċoħ li ma nassoċjawx ruħna ma' nies li flok jagħmlulna l-ġid, jagħmlulna d-deni, jixtuna lura spiritwalment. Inħobb il-missu l-ommu u għaw nies iva illi jippreferu illi kollhom l-essenza tal-ħajja prattikament hija relazzjonijiet, li inti kollok relazzjonijiet. Però illi taqbad il-ħuta minn demba u tajt irrid ikolli relazzjoni tajba ma' marti, jew ma' wliedi, jew ma' ħbieb. Il-kontra
ħajkollok relazzjoni tajba ma' Alla li żarna fuq dil-pjaneta tagħna fil-persuna ta' Ibnu Ġesu Kristu. U dik ir-relazzjoni mbagħad tkun il-gwida tagħna biex nistabbilixxu relazzjoni tajba ma' ħadd ieħor. Mhux il-kontra. Min ħobb il-missu l-ommu iżjed minni mhuwiex denju tiegħi. Ġifieri ħafna drabi kollna nagħmlu affarijiet illi anke l-eżistana ma jieħdux pjaċir li qegħdin nagħmluhom. Il-fatt li qegħdin niġu l-Knisja biex nadoraw il-Alla. Il-fatt li qegħdin ngħixu ħajja onesta, bl-integrità. Meta d-dinja tgħidlek għaffeċ u itla fuq ras ħadd ieħor basta tirnexxi. Minħobb il-missu l-ommu iżet minni mhuwiex denju tiegħi u minħobb l-ibnu u l-bintu iżet minni mhuwiex denju tiegħi. U min ma jieħux is-salib tiegħu u jsegwu warajja mhuwiex denju tiegħi. Ġifieri fl-istess kuntest Ġesu issa qed jgħid illi ħankunu denji tiegħu, ħankunu dixxipli ġenwini tiegħu li huma jistħix minna propjament meta aħna lesti illi nitilfu lil nafusna. Dan jmur diametralment oppost għal filosofija tad-dinja mhux biss moderna ċertament, għax ma tistax tiftaħ television illi ma tismaħkiex. Mhux vera, illi inti trid tippromuovlek innifsek, trid issib ħajtek, għandek id-drittijiet tiegħek, self-worth, self-image, self-love. Smajnihom jew inkollu patafjun, inkollu għaddejjin. Ġesu qed jgħidilna l-kontra, tridu tkunu denji tiegħi. Jekk ma terfawx is-salib, u ċoħe li intom tmutu għal konfuskom, għal passjoniet tagħkom, għax-xewqat tagħkom, għar-rieda tagħkom. U tkun lest li tagħmel ir-rieda talla minn flok. U li jkollok l-ambizzjoni li sservi lilu aktarx milli tavvanza l-interessi personali tiegħek u tkabbar l-imperu ċkejken tiegħek m'intix denju tiegħi. Għalhekk l-Apostlu Pawlu f'waħda mill-ittri tiegħu lill-Filippin, kapitlu 1 vers 27 jgħid illi jgħidilhom biss ġibu ruħkom denjament tal-Evanġelu ta' Kristu. Hawnhekk għandna pass ieħor quddiem mhux vera. X'hekk aħna lqajna l-Kristu, ġifieri lqajna l-bxara tajba dwar. Għarafnieh bħala s-salvatur tad-dinja, għarafnieh bħala s-salvatur personali tagħna. Għalhekk dorna lejh. U min għandu iva xrobna dak l-ilma li jissodisfa. Kilna dak l-ikel illi bih ma jeġax jaqbadna aktar ġuħ. U dana nafuh mill-esperjenza tagħna issa. U allura issa matul il-ħajja tagħna issa li l-qajna din il-bxara tajba mingħand Alla dwar Ibnu Ġesu. Kemm qegħdin ġibu ruħna denjament ta' dal-Vanġelu. Il-Vanġelu għal-ġawra tal-Knisja. Nekk il-Vanġelu l-Knisja ma tibqax Knisja, ma tibqax tinaraf. L-aktar tiġi klabb soċjali, ma l-Vanġelu huwa d-depożitu li Alla poġġa fil-Knisja li huma n-nies li jħaddmu dak l-Evanġelu u lesti li wkoll jgħadduh il ħadd ieħor. Dik hija l-Knisja. Kemm qegħdin ġibu ruħna denjament. Pawlu kellu f'dan l-interess li lil dawn in-nies li hu kien evanġelizzhom u rebaħhom għal Kristu. Allura issa mela ġibu ruħkom denjament tal-Evanġelu ta' Kristu sabiex sewek niġu narakom jew nibqa' assenti nisma' dwarkom li tieqfu sħiħ fi spiritu wieħed b'fehma waħda tikkumbattu flimkien għal fidi tal-Evanġelju. L-ewwel ħaġa kif jiena dejnu tal-Evanġelju billi jkolli dik ix-xewqa u dik il-ħerqa u dak l-entużjażmu li dan l-Evanġelju ma joġbis li għan nifsi jgħoddu kol ħadd ieħor. Illi nikkumbattu flimkien għal fidi tal-Evanġelju. Ġesu qal li dan l-Evanġelju tas-saltna jeħtieġ jixxandar lid-dinja kollha. Imbagħad jiġi tmiem. Alla għandu fil-ħsieb tiegħu illi dak li aħna lqajna jisma' il-ġrajja dwar Ġesu Kristu jisimgħuha n-nies kollha tad-dinja. U pjan divin. U Alla seħibna f'dan il-pjan u jridna li aħna nkoll nkunu ħaddiema flimkien miegħu biex bħalma ħadd ieħor waslinna l-bxara tajba lilna aħna wkoll issa ngħaddu għal ħadd ieħor. Nġibu ruħna denjament tal-Evanġelju. Ġifieri jekk l-Evanġelju qed jgħidilna l-ewwel ħaġa li rridu nindmu indimna. Qegħdin ngħixu fl-indiema ġurnata wara ġurnata. Jekk l-Evanġelju jgħidilna li għandna l-ħajja eterna, qegħdin nuru fil-ħajja tagħna li x'inhu ta' bilħaq ta' valur,
Jekk l-Evanġelju jgħidilna li hemm infern u ġenna, qegħdin iġibu ruħna bħala pellegrini fuq din l-art, jew ninsabu kakmati marbuta mal-affarijiet ta' din l-art. U jekk ta' bilħaq nemmnu l-Evanġelju, x'lest inħallsu għalih? Għaliex Ġesu stess jgħidilna illi mhuwiex għaqli jekk wieħed bla doċċ jilqa' l-bxara tajba minha ma jkun jaf għax x'dieħel. Idu noddu n-nefqa. Mhux naqbdu nibnew bħalma naraw f'ċertu inħawi ma' Malta kollha. Dak li jkun beda jibni għamel il-qafas bil-konkos u mbagħad jgħaddu 10 snin, 20 sena u dil-binja tibqa' l-istess. Qatt mill-esta. U x'ngħidu aħna? What an eyesore. Beda ma komplix. U ħafna nies hekk jagħmlu jibdew minn hawn jkomplu. Ħankunu dejni tal-Evanġelju jekk aħna nissoktaw fih. Jekk aħna nibqgħu fih. Għaliex? Għaliex l-Evanġelju huwa bħal dik il-ġawra illi dak il-merkant irrid isib din il-ġawra prezzjuża. Malli saba, tant kienet sabiħa, tant kienet affaxxinanti, bih ir-raċanċ kollu li kellu sabiex jakkwista dik il-ġawra. Jew dak il-bidwi li qed jaża u fid-daqgħu li jinsib it-teżor ma kienx qed jistennih, ma rbieħ kull m'għandu sabiex jakkwista dak it-teżor. Jekk m'għandniex dal-atteġġjament għall-Evanġelju, ma nkunux qegħdin niffittjaw ma dal-appell tal-Apostlu Pawlu. Ġibu ruhkom denjament tal-Evanġelju. L-Evanġelju mhux xi ħaġa rħisa. L-Evanġelju sewa lil Alla l-ħajja ta' ibnu uniġenitu. U allura iva, jeħtieġ li aħna ikollna prezz x'inħallsu. Anke jekk ikollna imbagħtu. Anke jekk ikollna imbagħtu. U wieħed jista' jipprevedi li anke f'pajjiżna bil-moderniżmu kollu tagħna forsi wasal iż-żmien illi nieqfu bil-wieqfa u kif jgħidu bl-Ingliż we stand up to be counted. Għaliex il-kurrent huwa wieħed antikristjan ħafna. Antikristjan. U faċli nħbew wara subgħajna, faċli nibqgħu mistura, però appena wieħed jidentifika l nnifsu illi huwa jappartieni għal dak li miet għalih fuq is-salib. Għal dak li issa qiegħed renjanti fuq l-emenija talla. Ikollna ħallsu prezz. Allura anke l-apostli nfushom hawnhekk tawna mudell xiġifieri. Għaliex meta Pietru u Ġwanni inalqu l-ħabs u mbagħad sawtuhom u telquhom. Dewhom tkomplux tippritkaw l-isem ta' Ġesu Kristu, u mbagħad telquhom Atti 5 vers 41 jgħidilna għalhekk huma telqu mill-preżenza tas-Sanedrin jifirħu għax kienu magħdudin denji li jkunu iddiżonorati għall-isem ta' Ġesu. Hawnhekk għandna mhux vera, qasam ieħor illi aħna kważi nitkexkxu meta tiġrina l-liċkan ħaġa negattiva, nitlu f'qoxritna u ngħidu naħsbu waqt id-dinja. L-apostli ferħu. Ħadd ma jfittex l-inkwiet bideħ. Ħadd. Alla mhux qed isejħna biex inkunu boloħ. Imma meta attwalment ħallsu dal-prezz tat-tbatija, tas-swat fuq ġisimhom. Ferħu għax kienu magħdudin denji, iva ma kinux soldati ta' ċikkolata jinħallu ftit sħana, ma kienu lesti li jkunu jibqgħu sodi għal dak li jemnu. U għalhekk Pawlu meta kiteb Tessalonkin li kienu għaddejjin ukoll minn ħafna persekuzzjoni. Is-soċjetà tagħhom kienet iddur kontra tagħhom, dawn fil li kienu pagani bħalhom u issa inqataw minn dik il-kultura u qegħdin jitalmu jadoraw l-Alla fl-ispirtu fil-verità. Ovvjament il-kultura li tkun fiha mhix se toħodha faċli. U allura Pawlu jiktbilhom biex ifarraġhom, biex jinkoraġġihom u jgħidilhom għalhekk aħna nfusna niftaħru bikom fil-Knies talla. Għal kostanza u l-fidi tagħkom, ġifieri intom qegħdin tibqgħu sod, mhux pennur imma sodi. Fil-persekuzzjonijiet u l-afflizzjoni kollha tagħkom li qegħdin tissapportu, dan u evidenza
tal-ġudizzju ġust Alla ħalli tkunu magħdudin denji ta' saltna Alla. Denji ta' saltna Alla. X'ġara meta salvajna? Alla trasferina mid-dominju ta' Satana għas-saltna ta' ibnu l-maħbub. Sar dan it-trasferiment darba għal dejjem. Alla akkwistana għalih innifsu. Issa kemm qegħdin inġibu ruħna denji ta' din is-saltna Alla. Meta Ġesu qalilna fittxu l-ewwel is-saltna ta' smawiet u l-għajxin ġust u dan affarijiet kollha mbagħad jiżidulkom. Qegħdin nagħmluha. Għax altrimenti maħniex denji tas-saltna Alla. Meta is-saltna Alla hija kollox. Mhix kwistjoni ta' ikel jew xorb affarijiet ħmerijiet ta' d-dinja le. Imma hija ġustizzja, fer, ħuslien fl-Ispiritu Santu. Huma dak l-affarijiet li Alla jagħmilna mwettqin fina nfusna. Rinnovati mġedda fi xbija tiegħu. Din hija s-saltna Alla. Illi narfu il-gvern tiegħu, il-ħakma tiegħu fuqna fir-ruħ tagħna. Fir-ruħ tagħna tant illi dik il-ħakma tasibixxi ruħha fl-aġir tagħna, fid-diskors tagħna, mhux vera. Pawlu għandu fl-interessi qed jgħidilhom li intom nixtieqhom tkunu magħdudin denji tas-saltna Alla li għalija ta' bilħaq qegħdin tbagħtu. Il-Testament il-ġdid ma jaffordjalniex li aħna naħsbu illi l-fidi tagħna tista' tkun rħisa jew komda. Xejn minn dan. Imbagħad ukoll Pawlu l-Apostlu fil-qari li smajna dal-għodu ukoll isemmi l-fatt li aħna jeħtieġ ikunu denji tal-mulej Ġesu Kristu. Ħanaqraw il-passaġġ Kolossin 1 vers 9. Minħabba fek mill-jum li smajna, aħna wkoll ma qegħdejniex nitolbu għalikom u nissupplikaw sabiex timtlew bit-tarif tal-volontà tiegħu f'kull erf u den spiritwali ħalli timxu denjament tas-sid. Kif nista' jiena nimxi denju tal-mulej Ġesu? Billi nkun mimli bil-erf Alla. Billi naraf x'inhi r-rieda tiegħu minn fejn mill-Iskrittura. Sakemm inti m'għandikx dak l-aptit. Jew inti traskurat fil-li inti timbena fil-fidi tal-Iskrittura, ma tistax tkun denju tal-mulej Ġesu. Ħalli timxu denjament tas-sid, toġbuh f'kull rispett, tagħmlu l-frott f'kull emil tajjeb u tikbru fil-konoxxenza Alla. Imsaħħin b'kull seta' skont il-potenza glorjuża tiegħu biex tiksbu kull perseveranza u paċenzja. Pawlu qed isemmi nisġa sħiħa ta' virtujiet, ta' għajxien dixxiplinat, għajxien ta' frott, illi bih Ġesu ikun onorat illi jarafna bħala dixxipli tiegħu. Dixxipli ta' stoffa, dixxipli tal-galbu, mhux dixxipli tal-isem. U allura dixxipli nimxu fil-qdusija, fid-dawl, fil-erf Alla, fil-ħniena. Bħalma kien u nnifsu, il-karatteristika tant sabiħa li Ġesu wera regolarment meta kien fostna kienet il-ħniena, il-kumpassjoni, il-modrija li ħaddihom meta rom ishom naċ mingħajr raj, imferxin, imħabtin. Ħankunu denjament tas-sit meta allura nkunu sirna nixbħu lilu. Ġesu nifsu jgħid li dixxiplu mhuwiex ola milli mgħallem tiegħu, imma dixxiplu meta jkun ittrenjat sewwa isir bħal mgħallem tiegħu. U dak huwa l-iskop tal-Evanġelju li aħna nsiru nixbħu lil Ġesu Kristu fl-imħabba tiegħu, fil-ħniena tiegħu, fil-erf tiegħu, fil-kuraġġ tiegħu li anke jikkonfronta l-ħażen tad-dinja. Darba li l-ħutu s-sess għalilhom id-dinja ma tistax tobodkom, ma li tobodni, għax jiena nixed kontra tagħha l-mejl tagħha maħżina. Li tkun ġifieri favur il-ġustizzja u kontra l-ħażen, fid-der u b'mod ovvju. Imbagħad ukoll il-Bibja semmilna l-importanza li nkunu denji tas-sejħa tagħna. Dal-aħħar irtir li kellna enfasizzajna ħafna il-fatt li aħna nies imsejħa minn Alla. Alla sejħilna. Alla opera fil-qalb tagħna tant illi misterjożament
ġibidna lejh u morna lejh għax ridna. Ħadem fir-rieda tagħna. U allura issa hemm bżonn li aħna nkunu ngħixu denjament tas-sejħa tagħna. Dis-sejħa narfuha pereżempju meta Ġesu beda l-ministeru tiegħu u għadda mal-baħar tal-Galilja u ra l-Pietru u l-ħuħ indri tajjeb qegħdin isewwu xbiki tagħhom u jillapazzaw fid-dajs tagħhom kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom segwuni. Akoluthej moj, segwini. Dik il-kmand, dik il-kmand dirett li jasal fil-qalb tiegħek. Mark jgħidilna illi malli semaw dan rħew ġbiki tagħhom u marru warajh. Il-tuħ deċiżiv issa hemm ħajja ġdida. Għaliex? Għax irċivejt stedina, irċivejt sejħa, vokazzjoni li tibqa. L-istess għamel ma' Pietru, l-istess għamel ma' Mattew. Mattew qiegħed fuq il-banka tad-Dazju, ġurnata bħall-oħrajn, u Ġesu jgħaddim qudiemu jgħidlu segwini. Dak qam minn fuq il-banka tad-Dazju u segwih. Il-ħajt jew nbidlet minn dakinhar stess għamlu pranzu stida ħafna mill-bib tiegħu, ħafna mid-dazzjarji kienu mistednin. Għaliex tant feraħ illi rċieva din il-vokazzjoni. X'ferħ għandna, x'entużjażmu għandna li aħna vokati tal-Mulej Ġesu Kristu. Li Ġesu ponta subaħ lejna ejjew warajja. Għalhekk Pawlu jgħidilna jien mela għall-priġunier tas-sit neżortakom, nappellalkom. Ħalli timxu denjament tas-sejħa tagħkom li bija kontu imsejħin. B'kull umiltà u manswetudni bil-paċenzja, tissapportu l-xulxin fl-imħabba, tabirku, ħalli tippreservaw l-unità tal-ispirtu fir-rabta tas-sliem. Ħanimxu denjament tas-sejħa tagħna meta aħna nġibu ruħna bħala aħwa fi Kristu. Illi kapaċi ngħixu flimkien fl-unità tal-fidi, b'interess ġenwin għal xulxin, illi lest illi ngħinu xulxin, illi insaħħu lil xulxin għall-isfidi li hemm qudiemna u x'vera. Imbagħad ukoll xejn sorprendenti Pawlu isemmi din is-sejħa ta' Alla anke mal-Knisja tat-Tessaloniki. Fejdhom għal dan nitolbu wkoll dejjem għalikom sabiex Alla tagħna jgħodkom denji tas-sejħa tagħkom. Dak huwa l-interess tagħna li Alla jgħodna mhux in-nies f'da sens in-nies ma importanix. X'jaħsbu dwari, qed tifhem, l-opinjoni tagħhom l net huma ċaqlambuta u l-opinjoni tagħhom frankament ma jiswew xejn. Bir-rispett, bħalma tiegħi, l-opinjoni tiegħi ma tiswa xejn laqas. Ir-realtà, il-verità li tot. U l-verità toriġina mingħand Alla. L-opinjoni tal-Alla dwari dak li interessani. Sabiex Alla tagħna jgħodkom denji tas-sejħa tagħkom u jwettaq kull xewqa fikom għat-tjieba u kulat tal-fidi bis-seta. Ħalli jekk isem Sidna Ġesu Kristu jkun igglorifikat fikom u intom fih skont il-grazzja tal-Alla tagħna is-Sid Ġesu Kristu. Aħna minn konna ċkejknin konna nisimgħu il-jum tal-vokazzjonijiet u x'vera. U kien ifisser dan li hemm bżonn li jitlu aktar seminarista li jsiru assessin għax dik hija l-vokazzjoni nisranija. Mhux hemm dan. Pastor mhuwiex aktar msejjaħ minn Kristjan ieħor, it-tnejn huma ugwalment huma msejħin. Ugwalment. Iva għandhom ministeru differenti, ministeru li jikkomplimenta ma' ministeri oħra għal funzjoni tajba tal-ġema. Il-vokazzjoni tagħna hija vokazzjoni għall-eternità. Għall-eternità. William Carey, il-famuż missjonarju li mal-Indja, daqs 250 sen ilu. Il-missjonijiet moderni għalawilu bir-raġun. William Carey qabel meta kien għadu l-Ingilterra xogħlu kien illi isewwi żraben, Cobbler. U ma kellux iskola speċjali, però kellu viżjoni.
li dwarha tkellimna il-ħadd li għadda. Kellu viżjoni, kien jara. U kien jara fil-pod. Ma rridx imura, rrid imur l-Indja, in-naħa l-oħra tad-dinja. Fejn kien hemm Ingliżi ma kellhom ebda interess li x'għandu l-Evanġelju, l-uffiċjali Ingliżi, u rrid imur bħala missjonarju biex ixandar li Ġesu Kristu. Meta minnu frustrat darba qal jiena Kristjan imma nsewwi żraben biex inħallas l-ispejjeż. Jekk m'għandniex dik il-viżjoni. Tajjeb jiena Kristjan imma irid ikolli x'niekol, irid ikolli ħwejjeġ x'nilbes, irid immantni l-familja, għandi l-ispejjeż. U allura naħdem bħala għalliem fl-iskel tal-gvern. U inti taħdem f'ħanut ta' miċċalijiet u inti tagħti servizzi mediċi, u inti tagħti servizzi kosmetiċi, u inti fin-negozju biex tħallas l-ispejjeż. Il-vokazzjoni vera tiegħek hija ta' Kristjan. Ta' Kristjan. L-aħħar punt illi ngħixu denji ta' Alla. Denji ta' Alla. Ukoll fit-Tessaloniki. Pawlu qed ifakkarhom fil-esperjenza li kellhom meta mar l-ewwel darba f'Tessalonika u laqgħu l-Vanġelu. Qed ifakkarhom anke fit-tip ta' ħajja li jgħix meta kien magħhom. Intom xhieda Alla wkoll kemm bil-qdusija, ġustament, u blaħtija konna għalikom li temnu, bħalma tafu, kif konna neżortaw u nikkonfortaw u ninsistu ma' kull wieħed minnkom bħalma missier jitratta ma' tfal tiegħu innifsu, ħalli timxu denjament talla. Ġifieri dak kollu li jagħmel Pawlu meta kien magħhom u priva li nnifsu ma' ħafna kumditajiet li aħna ngawdu u nassumuhom. Pawlu għex ħajja ta' tbatija fis-sens li kien jivvjaġġa u ma jafx f'ħajjoqgħod il-lejla, vera, u stess jgħid li m'għandniex dar fissa. U kien lest għal dik l-iskundita kollha sabiex jirbaħ l-erwieħ għal Ġesu Kristu u jgħallimhom jgħixu jew jimxu denjament talla. Għabel l-istorja tagħna tmur lura sakemm konna ngħidu Alla ħalaq il-bniedem. Alla fis-sitt jum Alla ħalaq il-bniedem bħala il-kruna tal-ħolqien kollu tiegħu. U issa Alla bil-fidwa ta' Ġesu Kristu qiegħed jikklejmja għalih innifsu, lura għalih innifsu. Allura kemm huwa xieraq li aħna nkunu denji tiegħu. Denjament Alla li sejħilkom assaltna u l-glorja tiegħu innifsu. Għalhekk nasib m'għandix dubju il-ministeru ta' kull pastor resistenti, ta' kull ħaddiem Kristjan hija illi tejjeb lil sħabu, lil ħutu sabiex ikunu denji tal-Alla. Sabiex aktarx milli d-dinja tajjarna minħabba l-inkonsistenzi tagħna. Illi nagħmlu ħaġa u ngħidu ħaġa oħra. Le, kunu kapaċi jgħidu naf ta' minnu dak. Dak huwa tal-Alla. U qed jgħix denjament tal-Alla. Allura mistoqsija tiegħi din. Int denju. Jew għadek qed tirreċta, jew għadek qiegħed tilaba. Int denju. Mistoqsija li fid-dawl ta' tal għadna hija importantissima ġvera. Hija importantissima. Xi sforz qed tagħmel jekk m'intix denju biex issir denju. Forsi l-kuxjenza tiegħek tkiddek, taf illi mhuwiex Kristjaniżmu awtentiku da li qed tgħix inti huwa substandard. Huwa inferjuri. Ma jirriflettix il-livell li naqraw dwar fil-Testament il-ġdid. X'qed tagħmel? X'passi qed tieħu biex issir denju? Ora, tażint, tajt qalbek, tlift il-viżjoni tiegħek. Qiegħed titolbu lil Alla biex jerġa' jagħtik il-viżjoni. Sabiex ta' bilħaq bħalma Ġesu ċanfar lill-Knisja ta' Efesu. Il-Knisja li kienet knisja prinċipali dak iż-żmien fi żmien l-Apostli. Pawlu kemm qatt ta' żmien fosthom l-Efesin. Però meta Ġwanni bġie biex jikbilhom, meta Ġesu qabbat il-Ġwanni biex jikbilhom ittra minn għandu. U allura xi 40 sena wara. Tajjeb? Ġesu kellu jipponta sebgħu
lejn xi nuqqasijiet tagħhom. U qalilhom għandi dan kontra tiegħek. Li inti ħallejt l-ewwel imħabba tiegħek. U forsi xut minna rajna jiem aħjar mill-li qegħdin fihom bħalissa. Esperjenzjajna aktar fil-qrib l-imħabba talla. Immissa forsi tażżinna. Allura, ftakar mela minn fejn timwaqqa u indem u għamel l-emejjel ta' qabel. Din hija soluzzjoni. Xejn maġiku. Jekk tħossok li inti żvijajt, twarrabt, du lura. Iċ-ċirku dawra sħiħa. Bħal ben il-ħali, jekk inti bħala Kristjan qed tgħix fil-miet, du lura. Alla jilqak ċertament. Laqa Pietru li ċaħdu darba, darbtejn, tlieta, laqa. U ċertament jibqa' Alla jilqa' lil qalb maqsuma u spiritu ferut Alla ma jġidux. Ġesu stess jgħidilna li ftila ddaħħan ma jitfijiex. Għazba mġelġla ma jiksirix. Sakemm wassal ġustizzja għat-trionf tagħha. Walla jridek illi tkun ta' bilħaq denju tiegħu. Allura qed tafda fil-mulej biex ikompli trasformak, biex ikompli għamlek denju. Ta' bilħaq, għandna ħabta nejjew. U kulħadd jgħaddi minn dawk il-momenti koroħ illi nitfixklu. Unejjew anke żgħażagħ, anke minnu fil-fjur ta' ħajtu jgħajja u x'vera. It-tfal jgħajjew għavolja mimlin enerġija, jinkeddu wkoll it-tfal jgħajjew, jotru żgħażagħ, jaqgħu għal kollox dell-esperjenza komuni tal-umanità, l-laħam jgħajja. Iżda dawk li jittamaw fil-mulej iġġeddu saħħithom. Iżajja 40, ftakruha, dawk li jittamaw fil-mulej iġġeddu saħħithom, jittajru bil-ġwienaħ bħal lajkli. Jiġru u ma jgħajjawx, jimxu u ma jinkeddux. Ġifi taqtax qalbek. Tajċ, provajt kemm il-darba, le, Alla qiegħed jistiednek biex inti u tistenna lilu. Alla ta' bilħaq qawwik sabiex jagħmlek denju tiegħu. Dan huwa importanti aktar meta tirrealizza kemm fliema għada, sublimi fliema għada olja Alla poġġiek anke minn issa. Meta ddikjarana li aħna uliet adottivi tiegħu. X'jista' jagħmel aktar Alla? X'jista' jagħmel? Xi privileġġ ola minn dan jista' jagħtina? Illiberana mid-dnub ma għaddix ikkundannati. Tajjeb, qabel ma konniex poplu, missa sirna il-poplu tiegħu, imma aktar minn hekk sirna uliedu. Għalhekk m'intix aktar il-sir imma iben, u jekk iben werriet ukoll ta' Alla permezz ta' Kristu. Galatin 4 vers 7. Werriet ta' Alla. Wild tiegħu, adottat fil-familja tiegħu. Ma jistax ikun li tibqa' tgħix dik il-ħajja medjokri, dik il-ħajja fjakka, dik il-ħajja mitluqa. Il-fidi tagħna iġġielna, timmotivana sabiex aħna ngħixu totalment għal Sidna Ġesu Kristu. U allura l-appell tiegħi huwa sir dak li diġà int qaddis. Sir qaddis. Il-Bibbja ma tixbax issejħilna qaddisin tagħna. Min issa għal nies ħajjin, Kristjani ħajjin fuq dil-art. Intom qaddisin tagħna. Mela nġibu ruħna ta' qaddisin tagħna. Nġibu ruħna denji tiegħu. Ġesu f'waħda mill-littri tiegħu wkoll għal darba oħra. Darba lill-Knisja ta' Sardis. Hawnhekk però hawn kelma ta' komfort immens fejn jgħidilhom intom għandkom ftit nies ukoll f'Sardis li ma ħamġux ħwejjiġhom. Ġifieri żammewlhom fushom puri. Dixxipli ta' stoffalja. U dawn jimxu miegħi bil-bies abjad. Għax huma denji, jgħid. Għax huma denji. Alla jieħu pjaċir. Il-fer tiegħu mhux biss li jaħfrinna, irid jagħtina ħafna aktar minn hekk. Irid inaddafna. Mhux biss illi ifejjaqna mill-mart, imma li attwalment ngħixu ħajja b'saħħitha, ħajja abbundanti. Da kollu naħseb jiddetermina meta nqisu jien denju ta' Alla jew le. Jien denju tal-Evanġelju, jien denju ta' Kristu.
il-kwistjoni kollha tirrivolvi dwar din mistoqsija. L-approvazzjoni ta' min qed tfittex. Fi kliem ieħor, il-proset ta' min qed tfittex. Tal-ħalliq tiegħek jew taħlejja bħalek. Jekk tweġibha onestament, naħseb jiena nkunu bdejna triq sabiex min mhuwiex denju isir denju. U min hu denju isib okkażjoni biex ifaħħal l-Alla, jirringrazzjah tal-ħidma tal-grazzja tiegħu fih. Amen. Amen. Saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.